Maltin u għawċin. Edin għal darboħra niltaqgħu f'din it-triq, triq is-santwarju bħaż-żabbar u nassigurakom li qatt daqs illum din it-triq marat daqs il-knies nitlobkom niżlu l-bnader għax minn hawn fuq li l-bnader ma tarax, niżlu daqsxejn il-bnader. Sabiex ikonna filmat tajjeb fuq ix-xandil nitolbukom niżlu l-bnadar ħalli jiġu jidru n-nies ta' wara. Niżlu l-bnadar ħalli jidru n-nies ta' wara u jkollna filmat tajjeb għax-xandil. Maltin u għawċin kont qed ngħid li qatt din it-triq tas-swan tas-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja marrat dil-kwantità ta' nies li għaw illum u jiena ċert
U jina ċert li qatt ukoll marat din it-triq folla daqshekk mimlija bl-entużjażmu, folla daqshekk ferħana, folla. Folla illi ma tħalli ebda dubju dwar fejn qiegħed jonfoħ ir-rieħ tar-rebħa. Min hawn u ftit ġimgħat oħra sejrin niċċelebraw it-tieni rebħa wara xulxin tal-Partit Nazzjonalista. It-tieni rebħa li biha l-poplu Malti jarġa' jagħmel l-għażla tiegħu favur il-Partit Nazzjonalista. Nieħu pjaċir inkun hawn f'Żabbar għaliex huma propju dawn id-distretti ta' dawn in-naħat it-tieni u t-tielet distrett illi jiena ċert sejrin jassigurawlna r-rebħa fl-elezzjoni li ġejja. Ħaż-Żabbar dejjem fl-imoddi ta' deputat. Ħaż-Żabbar mill-1947 l-hawn dejjem għażel deputat nazzjonalista. Sa mill-ewwel elezzjoni ta' wara l-gwerra, meta l-Partit Nazzjonalista kien għadu qiegħed jerġa' jorganizza ruħu dan id-distrett, Ħaż-Żabbar kellu d-deputat tiegħu it-tabib Ġuse Aġus Muscat. Ullum m'għandix dubju illi Ħaż-Żabbar fl-elezzjoni li ġejja sejjer jerġa' jagħtina deputat ieħor minn fost il-kandidati ta' dan id-distrett. Jiena m'għandix dubju li l-kandidati f'dan id-distrett qegħdin jaħdmu ma' qudien flimkien ħila bil-ħila kollha tagħhom mhux biss biex jagħtuna t-tieni deputat id-deputat minn hawn, imma jiena ċert tgħidulna ħafna iktar miż-żewġ kwoti li għandna bżonn biex ikollna żewġ deputati f'dan id-distrett. U jiena nħeġġeġ lill-kandidati kollha, lil Renato Aġus Muscat, lin-nutar John Kakija Żammit, lill-tabib Sandy Kakija Żammit, lill-avukat Lawrence Gonzi, lill-dottor Ugo Mifsud Bonniti, lill-tabib Job Sajla Safona, lill-kandidat Żabżuħ Herman Schiavone biex il-koll jibqgħu jaħdmu fil-ftit ġimgħat li baqalna. Għaliex kull meeting li nagħmlu u dan tal-lum dan qed jurjunna b'mod partikolari kull ġurnata li tgħaddi il-maġġoranza tagħna qiegħda tikber, qiegħda tissaħħaħ. U dan nafuh mhux aħna biss, dan jafuh huma wkoll u bħalissa reġgħu qabdu l-arma tal-gideb, l-arma tal-inġurji, l-arma ta' min ma jafx x'jaqbad jagħmel f'dawn l-aħħar ġranet biex minn għalih ifixkel xi ftit lill-Partit Nazzjonalista. Min jaqra t-torċa tal-lum fl-ewwel faċċata isib miktub konġura kontra il-poplu Malti. Konġura kontra il-poplu Malti. U l-ewwel risposta tagħna hi il-konġuri għamilhom minn m'għandux il-poplu warajh
قلت ليلى اديني تونا لكبر بروفا الليلة دي نتونا لكبر بروفا للبوبلو بحجارو ايت ورام البارتيت ناسيوناليستا ودال كليم كونجورا كونترا البوبلو مالتي دين الكالونيا دين الجدبة على البيرة كارمينو مفسود بونيتشي البيرة في الديسبراتيون اللي عنده متى يارى البارتيتيا ومقسوم متى يارى الجليد بين الكانديدات تياو دانا انفش البيرة في الجدب قال اللي نار الحميس اللي عدى كنم لقى سيجريتا وبالمحبي قال لدين كينت لقى لصارت في السطرة الليل قال لدين كينت لقى في موسط بوس مورق قال لدين اللقى صارتك بيش يبريبرا هويت اللي احنا نصفوا منهم اللي احنا امسنا قال نصفوا منهم قالوا كل اللي دين اللقى كينت البيتة كبيرة تجريدن كبار اتيايت بيش كنوا تافوا اللقى الريشيفمنت اللي عملوا عليا اكس ممبري تالكورت تالبولوتسية اللي كنويلهم الشور يطلبوني اللي نلتقى معهم بيش فريشيفمنت نتكلموا فتيك كنام من اللقى دين اللقى كلا السير شدربتين أخرى وكل نحسرة مهبم بني أخرى وقد ديب كارميلو مفسود بنيتش متايايت لدين كنت لقى سجريتا ومهبية دين كنت لقى فوس فين ينلتقيت ما ديفرسيني صحرة فوس بوبليكو في ريستورانت اللي ام تقالي امك التقيت لستدينا تا داون لكس ممبري تالبولوتسية وينا ما مورت شين في السطرة الليل مورت في التمينية في العشية كلمت معهم فرحنا بشولشين فرحوا بشولشين هما اشوهت منهم كانوا إيلهم ما يلتقوا مع شولشين وينا طلعت منهم الحبتة تدسة وكوار ومتى كنت حيرت اندوني للطرق كلها ليات والتقالي كنن فيهم بولوتسية وسلداتي اللي عملوا رود بلوكس ما كل مكين ليلي ما وقفونيش اما للداوك اللي كانوا بين الدار الكافيمنت وقفوهم وحسبوهم داوك الدلينكوينتي اللي يكونوا معهم حسبوا لداو ارماتي كيف يكونوا داوك اللي يكونوا معهم وفي تشاولهم في الكاروتسي وتحت الكاروتسي ساكن شي اوفيتشيالي اللي كانوا امس تحاو وقالوا لهم اكوردنا لنا شتردنا لعملو يكوننا نفتشو لكم ومبات ورا شرطو زمين شركة بي واحد ويهور 200 اللي كانوا ام هلوهم يعدو ودين كارميلو مفسود بونيتشي أجبو إسايحلا كونجورا وقال أو كنو نيسون استي دالا عامل تاو عموما عاملوه بش ولا الإلكسيوني من اليوم إتشيبو سكوزا دي كنار التلفا لجربو للداوك الناس
kienu tellawhom il-qorti u l-qorti tagħhom ċertifikat ta' onestà ta' nies li m'għamlux li fid-dover tagħhom. Imma b'dana kollu lejliet l-elezzjoni jridu jarġgħu iqajmu dal-fantażmi u jippruvaw ibeżżaw lill-poplu lill-Partit Nazzjonalista għandu xi konġura. Aħna mhux konġura għandna, għandna rieda soda lilha darba l-poplu magħna wara l-elezzjoni aħna se nkunu fil-gvern. Kienet laqgħa nerġa' ngħid ta' xi 200 ex-membru tal-korp tal-Pulizija. U jiena kont hemm fosthom narhom ferħanin jitkellmu bejniethom u jirrakkontaw iż-żminijiet meta l-korp kollu tal-Pulizija kien korp serju. Smajthom jitkellmu bejniethom u jgħidu illi meta kienu fil-korp uħud minnhom ġew miżmuma milli għamlu d-doveri tagħhom. U jien kull ma għamilt kien illi għamiltilhom diskors ta' ftit minuti illi fih jiena l-ewwel li għamilt kien illi rringrazzjajthom talli meta kienu fis-servizz dew lill-poplu Malti onestament skont il-ġurament ta' lealtà li kull wieħed minnhom kien ħa lejn il-poplu Malti. Jiena nifhem għaliex ġew daqshekk numerużi biex jiltaqgħu miegħi. Ġew daqshekk numerużi għaliex dawn huma sezzjoni fost il-poplu Malti illi daqgħu l-imrar illi tagħhom sqihom dan il-gvern. Uħud minnhom sofrew l-inġustizzji u kellhom jitilqu mill-korp qabel iż-żmien. Uħud minnhom ġew imġiela jitilqu mill-korp qabel iż-żmien. U kollha kemm huma sofrew l-inġustizzja illi dal-gvern neħħilhom id-drittijiet li kellhom skont il-liġijiet tal-pajjiż kif sabhom dal-gvern. Qed ngħid b'mod partikolari għad-dritt tal-pensjoni li suppost igawdu l-Pulizija u li nafu illi dal-gvern għalkemm ħalla dritt lill-Pulizija li jirtiraw wara ċertu numru ta' snin ta' servizz, nafu li tista' tgħid kollha jew numru kbir minnhom għaliex għadhom b'saħħithom li jagħmlu xi xogħol fil-fatt qed jitilfu biċċa kbira jekk tkun kollha. U fil-ftit ta' kellimthom qed tilhom jien nimpenja ruħi jiena nwiegħed kif diġa wedna fil-programm elettorali tal-1981. Jiena nwiegħed kif wedna dikinhar stess li bidlu l-liġi fil-Parlament illi gvern nazzjonalista jarġa' jagħti d-drittijiet sħaħ kollha li kellhom il-Pulizija qabel ma neħjomlhom dan il-gvern. Jien lil dawn l-ex-membri tal-korp tal-Pulizija mettilhomx ħaġa oħra ħlief illi huma iġibu ruħhom bħal kull ċittadin Malti. Bħal kull ċittadin Malti huma jagħtu s-sem tagħhom partikolarment bil-vot tagħhom dikinhar tal-elezzjoni. Din il-laqgħa Karmelu Mifsud Bonniċi oġbu jsejħilha konġura bil-moħbi fis-satra tal-lejl u lil daw sejħilhom bejta ġrieden. U jiena ngħidlu daw mhux bejta ġrieden kienu, daw ħafna minnhom nax mitlufa illi telqukom u llum qegħdinhom fostna magħna. Bib tiegħi biex ikompli iżid fil-gideb qal illi fosthom kien hemm avukat li kien mexxa
l-dawk li sejħilom tal-ġakketta blu. Kulħadd jifhem illi kien qed jgħid għall-avukat Austin Gatt. Imma dikinhar nhar il-ħamis Austin Gatt laqqas biss kien hemm għax ma kellux għalfejn ikun hemm għax din kien qed laqgħa nhar ġanajt li jien għandi dritt nagħmilha ma' kull ċittadin Malti jien għandi dritt niltaqa ma' kull min irid ikellimni. Kiku din kienet laqa normali ma kienx misna morna taqali. Aħna lina r-restorant taqali daqs r-restorant tal-aqwa lukanda u ma jgħidinniex u fejn iltaqaw. Iżda jekk irid illi narġaw niltaqaw u jkun jaf u jista' jiġi ieħor ritratti inwiet laqgħa oħra għal dawk kollha li kienu fil-korp tal-pulizija biex ikun jaf, biex ikun jaf jekk irid kif jifmuha u x'iħossu dawn in-nies. Nittama li issa ma jippretendix illi mhux biss lill-eks membri tal-korp tal-pulizija neħħilhom id-drittijiet tal-pensjoni, nittama issa li mhux biħsibu jpoġġihom fi klassi differenti jisom ċittadini tat-tieni klassi f'pajjiżna u daw m'għandhomx dritt jiltaqgħu mal-kap tal-Oppożizzjoni. Imma mhux biss għal dak diskors, ipprova wkoll jintimida, ipprova jbeżza. Tiftakru meta fl-1984 kien qal illi kien għamel il-listi tat-teachers tal-iskejjel tal-Knisja. Tiftakru li kien ftaħar ma' ġurnalist barrani li dawk l-ismijiet kien xerridhom fil-każini tagħhom. U l-biraħ semma tlieta jew erbu uffiċjali li kien hemm. U jiena ngħidlu, mhux dawk biss kien hemm eks uffiċjali tal-korp tal-pulizija, kien hemm oħrajn ukoll. Ftaħar għal għandu l-lista tagħhom kollha. Jiena m'għandix dubju li għandu l-lista tagħhom kollha. Għax daw ħarġu mingħajr ebda ħaba, mingħajr ebda ħabi, meta kienu jafu li hemm sħabhom pulizija jistennewhom, ħarġu l-folkol flimkien u ħadd minnhom ma kellu għalfejn jibża u ma juriex illi kien qiegħed hemm din lil-laqgħa illi kellhom miegħi. Imma dan irid ibeżza u qal li lest li xandar l-ismijiet tagħhom kollha. U jiena naċċertaħ li ebda wieħed minn dawk li kien hemm mhux se jiddejja għax ġandar ismu għax iltaqa' miegħi. Jien għandi dritt inkellem lil kulħadd f'pajjiżna. Jiena nibqa' lura minn ċerti affarijiet, imma jekk irid jiena lest li nkellem mhux biss lil dawk li kienu membri tal-korp tal-pulizija, iżda bil-kunsens tiegħu jekk hu jrid jiena lest li nkellem il dawk li għadhom fil-korp tal-pulizija. U ngħidilhom x'jistenna minnhom il-Partit Nazzjonalista, ngħidilhom x'wiegħdhom il-Partit Nazzjonalista, ngħidilhom x'jistenna minnhom il-poplu Malti. Kampanja nhar ġanajt ta' teddit, ta' tixwix, ta' erq, ta' gideb minn min jissu, minn missu jaf aħjar. Imma lina dawn l-affarijiet mhux ibeżżawna, mhux jaqtawna qalbna, imma jikkonfermawna illi f'dan il-pajjiż ir-rebħa sejra żgur, sejra tkun żgur tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-poplu mhuwiex sejjer jivvota jekk mhux fuq l-aħtar affarijiet importanti għalih. U l-iktar ħaġa importanti għall-poplu Malti huma l-ħaddiema tiegħu, huma x-xogħol fil-pajjiż, huma d-drittijiet tal-ħaddiema f'pajjiżna. Jiena m'għandix dubju illi l-ħaddiema Maltin
li huma l-kotra l-kbira kważi t-totalità tal-poplu Malti dan il-lum illi qegħdin jeżaminaw bir-reqqa. Qegħdin jaraw jekk jaqbilx lill-pajjiżna, jekk jaqbilx lill-pajjiżna biex ikunaw ix-xogħol, jekk jaqbilx lill-pajjiżna biex id-drittijiet tal-ħaddiema jerġgħu jissaħħu, jekk jaqbilx li jkun hemm gvern kif kellna fis-16-il sena li għaddew inkella jaqbilx u hux fl-aħjar interess tal-poplu tagħna li jkun hemm gvern magħmul mill-Partit Nazzjonalista. U da l-appell tiegħi mill-qalb lil kull ħaddiem Malti u Għawxi. L-appell tiegħi hu aħseb moħħok, kun raġel miegħek innifsek, kun raġel ma' wliedek, kun raġel mal-poplu Malti, ara m'niex għadda dal-pajjiż u ħallik mill-preġudizzji, ħallik mir-rabtiet fanatiċi ma' xi partit. Uża moħħok u l-eżempju għal dan ta' ulhom wieħed li kien fost il-mexxejja u l-għenin tal-ħaddiema f'pajjiżna. U tajjeb li għal darba oħra jien narġa' naqra l-kliem li kiteb Joe Attard Kingswell issa żmien ilu, sentejn ilu. Kien qal fl-opinjoni meqjusa tiegħi u biżejjed magħruf lill-veru drittijiet tal-ħaddiema qatt ma kienu mkasbra daqs kemm huma llum. Il-gvern preżenti rnexxielu b'diversi metodi abbużivi jindebolixxi l-qdiet kollha tal-ħaddiema flimkien mal-makkinarju kostitwit fl-interess tagħhom sabiex tellifhom mill-ġid u d-dinjità aħħar 30 sena. L-iskuża li julja fl-aktar u l-aħjar il-bżonnijiet tal-ħaddiema mejjum minn iħum li jmisshom jafu aħjar dan il-gvern ta' parti tal-ħaddiema netta lill-ħaddiem mill-mezzi u l-forza li kellhom biex jottjenu bid-dritt dak li hu tagħhom u minn flok ġiebhom fl-umiljazzjoni li jkollhom jaċċettaw il-loqom li newlilhom meta jkun jaqbel lilu biss. Kliem ibes da, kliem li huwa l-frott ta' ħsieb, kliem illi jqaxxar is-sitwazzjoni f'pajjiżna għar-rigward tax-xogħol, kliem illi kull ħaddiem Malti għandu jiżen sew għax dan ifisser illi tul dawn is-16-il sena il-ħaddiema ġew imkasbra, il-ħaddiema ġew imdajfa id-drittijiet tagħhom, il-ħaddiema ġew imċaħda mid-drittijiet tagħhom, il-ħaddiema telfulhom id-dinjità tagħhom, lill-ħaddiema użurpawlhom id-drittijiet tagħhom, lill-ħaddiema ittradewhom dawk li d-dmir tagħhom kien li jaqbżu għalihom. Lill-ħaddiema isservew bihom, lill-ħaddiema neħħewlhom il-forza li kellhom, lill-ħaddiema umiljawhom, lill-ħaddiema jagħtuhom il-loqom meta jaqbel lilhom biss. U l-ħaddiem Malti dan li għandu jaħseb fuqu, dan li għandu jimpressjonah id-drittijiet tal-ħaddiema għal Attard Kingswell qatt ma kienu mkasbra daqs kemm ġew imkasbra minn dan il-gvern. U rridu niftakru hawn xi affarijiet skont Carmen Mifsud Bonnici il-ħaddiem m'għandux ifittex l-aħjar union, il-union li għażelu imma għandu jidħol f'union waħda, il-union li tradiet l-interessi tal-ħaddiema. Skont dal-gvern aktar minn 20,000 ħaddiem tul dawn is-snin kellhom jidħlu f'korpi militari mingħajr id-dritt kostituzzjonali bħala ħaddiema, mingħajr id-dritt ġifieri li ġej mill-fatt li inti bniedem dritt fondamentali tiegħek li tingħaqad u tissieħeb ma' sħabek ħaddiema u għal aktar minn 20,000 ħaddiem Malti da' dritt ġie miċħud meta kellhom jidħlu f'korpi militari. Nafu
kif dabdri dal-ħadvern kasbar id-drittijiet tal-ħaddiema meta għamel użu mill-fatt illi dawn kellhom jidħlu jew f'korpi jew inkella x'imkien ieħor jaħdmu u daw sfaw ikkastigati, sfaw sospiżi, sfaw imkeċċija għaliex kull ma għamlu eżerċitaw id-drittijiet tagħhom u qalu le għal min kien qed joħodha kontra tagħhom. Għandna l-aħħar ċertifikat lid-dobba tal-gvern mill-qrati tagħna meta f'sentenza reċenti fil-każ tal-ħaddiem Vassallo Gatt il-qorti qalet illi l-gvern riedu jiffirma dikjarazzjoni illi hija inumana, hija degradanti, hija umiljanti għal kull ħaddiem. Irid jiftakar il-ħaddim Malti illi flok is-saħħu drittijiet tiegħu, flok il-ħaddim Malti akkwista aktar drittijiet ta' parteċipazzjoni fuq il-post tax-xogħol tiegħu illum kellu biss jgħid iva għal dak kollu li ġi impost fuqu. Irridu jiftakru l-ħaddiema illi jiddajfu huma bħala għaqda tagħhom, iddajfu l-ħaddiema bħala kategorija soċjali f'pajjiżna. Iddajfu għaliex iddajfu l-qdiet kollha tagħhom. L-iktar li ddajfet kienet u hi il-General Workers Union. Il-General Workers Union illi fl-1978 oġoba tiffirma l-għaqda mal-Partit Laborista fil-Gvern. Għaqda illi tajt illi meta l-Gvern huwa mamul mill-Partit Laborista dak li jiddeċidi l-Gvern jorbot lill-ħaddiema, jorbot lill-General Workers Union. Irridu niftakru kif ħada dal-gvern kontra dritti id-dritt tal-ħaddiema li jingħaqdu fil-unions tagħhom. L-ewwel li għamel kien ipprova jeħles mill-istess attart Kingswell bejn 1971-76 meta bagħtu ambaxxatur. U meta dan ġie lura u raġa' għall-union f'deh u rieda tibqa' union sħiħa u mhux seftura tal-gvern tal-ġurnata, nafu illi lil-dan spiċċaw biex warduh għal kollox. U mhux biss ġralu hekk. Dawk foskom li jaħdmu fit-tarzna jafu li s-segretarju tat-taqsima tal-metall Mike Seikel għax u koll kien ipprova jaqbes għad-drittijiet tal-ħaddiema kif kien dmir tiegħu dan spiċċa msawwat u spiċċa mkeċċi. Jgħidilna attart Kingswell f'dak il-paragrafu ta' din l-ittra mimlija sustanza, mimlija ħsieb, jgħid ukoll illi dal-gvern dajjef il-makkinarju kostitwit fl-interess tal-ħaddiema. U narġa' nfakkaraw illi fl-1976 saret il-liġi dwar ir-relazzjonijiet industrijali, liġi li dal-gvern kien wiegħda 5 snin qabel u għamilha lejliet l-elezzjoni tal-1976. U sallum dik il-liġi għadha mhijiex qiegħda tiġi mwettqa għal dak li jirrigwarda id-drittijiet tal-ħaddiema tal-gvern. Irridu niftakru kif dal-gvern ġib dal-ħaddiema mingħajr il-makkinarju neċessarju biex jiddefendu d-drittijiet tagħhom. Hekk għamel pereżempju meta neħħa dritt lill-ħaddiem illi jsipu min jiddefendih jekk ikollu bżonn quddiem it-Tribunal Industrijali. U nafu diversi każi ta' ħaddiema illi għax ma kinux membri tal-General Workers Union sfaw mingħajr difiża quddiem it-Tribunal Industrijali. Kemm hemm bżonn ħuti ħaddiema illi tifhmu sew, tifhmu x'inhuma dan nies u ma tħalluhomx aktar iqarqu blajta illi huma l-moviment tal-ħaddiema. Qegħdin imorru huma ħdej il-fabriki, marru dal-ġranet ħdej l-airport, ġelu l-ħaddiema u qed ngħid il-kelma preċiża, ġelu l-ħaddiema imorru hemm biex ikollhom daqsxejn ta' folla quddiemhom. U jiena ċert
l-ikbar qata se joħduha meta jindunaw li dawk li qed imorru lhom quddiem bil-fors se jindunaw wara l-elezzjoni illi dawk huma voti tal-Partit Nazzjonalista. Ħafna minnhom huma voti tal-Partit Nazzjonalista u jmorru juru ruħhom għax jafu li dan gvern vendikattiv, da gvern li għamel l-inġustizji, dal gvern li jiddiskrimina kontra dawk illi ma jaqblux miegħu politikament. Jgħidilna għat-Tard Kingswell illi dal gvern tellef il-ġid u d-dinjità tal-ħaddiema. Il-ġid u rrid hawn li kulħadd jiftakar illi din hija l-ħames sena illi fija il-pagi huma iffriżati, illi ma setawx jingħataw żidiet fil-pagi tal-ħaddiema anki fejn setgħu jingħataw. U l-gvern illum li qed jisfarpalja u jberbaq il-miljuni tal-liri qabel l-elezzjoni qed jagħti prova illi kieku uriet żidiet seta' ta' imma ħalla salejliet l-elezzjoni biex il-flus iberbaqhom. U minn flok ma jagħti ż-żieda li hemm bżonn illum qed jagħti ż-żieda mhux lil kulħadd, qed jagħti ż-żieda lil dawk illi jagħtihom il-promotion lejliet l-elezzjoni. L-iskandlu tat-Telemalta illi minn 1200 impjegat għażlu 900 u tawhom promotion. Jiġifieri se jżidulhom il-pagi u 300 l-oħra dawk le. Dawk ma ħaqhomx żieda, daw inġustizzji lil ħaddiema Maltin jifhmuhom, daw inġustizzji lil ħaddiema Maltin jgħidu bleħen qawwi ma jridhomx u se jagħtu l-prova li ma jridhomx meta jmorru u bil-vot tagħhom fis-sigriet tal-Kamra tal-Votazzjoni jagħtu l-vot tagħhom lill-Partit Nazzjonalista. Da gvern għalinna Tkart Kingswell li tellifhom il-ġid lill-ħaddiema. Tellifhom il-ġid kienu f'Malta tal-1978 ħafna li kellhom żewġ pensjonijiet, kellhom il-pensjoni li tissejjaħ tas-servit, il-pensjoni ta' dawk kollha li jaħdmu mal-gvern li kien tajilhom kollha il-gvern nazzjonalista ta' snin 60. U dan fl-1978 qalu li ħadd f'Malta m'għandu jkollu iktar minn pensjoni waħda ta' żewġ terzi tal-paga. U tellef il-miljuni ta' ġid lill-ħaddiema. U dik kienet waħda mir-raġunijiet tal-ġlieda kbira li kien hemm fil-General Workers Union fl-1978 meta l-gvern rid jagħmel dik il-liġi biex għatla parti jagħti l-pensjoni lil kulħadd, mentri fil-fatt il-kotra batew u kienu l-ftit li ħadu xi ħaġa iktar milli kellhom. Għalhekk kellu raġun narġa' ngħid jgħid għat-Tard Kingswell illi dan il-gvern tellef il-ġid lill-ħaddiema u tellef ukoll jgħidilna id-dinjità. Diġà semmejt is-sentenza tal-qorti ta' dal-ġranet. Ma kienx biss vassallogat li ġie mitluf jiffirma dik id-dikjarazzjoni li l-qorti qalet illi hija kontra id-dinjità tal-ħaddiem. Kienu mijiet illi obdew id-direttiva tagħna li ma jmorrux ix-xogħol fl-imnarja. U meta mbagħad attaparsi fil-ħnina tiegħu il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien ħafrilhom u qalhom jiffirmaw dikjarazzjoni, jiena kont tajthom il-parir li jiffirmaw għax dik il-biċċa karta ma għandha ebda valur legali, ma tiswa xejn għax hija kontra d-drittijiet tal-ħaddiema. U llum dak li għedna dikinhar huwa konfermat mill-qorti tagħna li tajt li dik il-biċċa karta ma tiswa xejn għax tmur kontra id-dinjità, kontra d-drittijiet fondamentali ta' kull ħaddiem f'pajjiżna.
jajdinna għattar Kingswell u koll illi dan il-gvern jippretendi li u jaf l-aktar u l-aħjar il-bżonnijiet tal-ħaddiema. U naħseb illi kulħadd jifhem dan xi fisser. Illi għandna gvern illi ma jistma lil-ħadd, jistma biss lil-minu lest illi joqgħod li jridu. Għandna gvern illi kisser id-drittijiet fondamentali tagħna u jagħżel bejn ħaddiem u ieħor. Gvern illi taħtu rajna l-vjolenza toktor, rajna l-vjolenza tiġġerra mat-triqat u ħadd ma jgħidilna li ma setgħux dik il-vjolenza jikkontrollawha. Illum hawn ktieb illi forsi qrajtuh, jiena qrajtu ta' ex-kummissarju tal-Pulizija, il-kummissarju Bencini, Efi Bencini, illi fih jgħid illi meta kienu jsiru dak id-dimostrazzjonijiet hekk imsejħa spontanei fil-Belt fis-snin 70, dawk waqfu ħesrem meta hu qal illi ma kien sejjer jittollerhom iżjed u kien ċara lih illi dawk ma kienu dimostrazzjonijiet spontanei xejn, dak kien l-użu tal-vjolenza illi kultant jagħmlu użu minnu biex minnalihom ibbeżżaw lil minnu kontra tagħhom. Imma l-effett tal-użu tal-vjolenza huma dal-baħar ta' nies illi hawn quddiem il-lejla hawn. Dal-baħar ta' nies illi ma jridx ħaġa oħra li fil-libertà, ma jridx ħaġa oħra li fli jgħix fil-kwiet. U meta saru fl-imoddi dimostrazzjonijiet spontanei bħal meta ġew kissru d-dar tiegħi fil-15 ta' Ottubru tal-1979, bħal meta dak li karmenu sejħilhom l-aristokrazija tal-ħaddiema marru jkissru l-Kurja, aħna lina dawn huma dimostrazzjonijiet spontanei xejn, dan huwa l-użu tal-vjolenza minn partit illi ma jemminx verament fid-demokrazija sħiħa. L-użu tal-vjolenza minn partit illi mhuwiex kapaċi jilgħab il-logħba kif suppost. U jinnappellaw fil-klima li hawn illum bdil-ġurnata tal-lum meta ż-żewġ partit iltaqgħu u qalu hemm bżonn bis-serjetà li nevitaw kemm nistgħu l-inċidenti f'pajjiżna. Hekk hemm bżonn li tkompli il-kampanja elettorali kollha. U meta skont it-torċa tal-lum il-bieraħ il-Prim Ministru qal illi hu lest li jiltaqa' mhux fil-moħbi imma fil-beraħ fil-pubbliku biex tinżamm l-ordli, jiena ngħidlu hawn jien lest x'ħin trid jien il-Partit Nazzjonalista kollu. Aħna lesti biex niltaqgħu miegħek, niltaqgħu ma' min trid biex niżguraw illi l-elezzjoni li ġejja, il-kampanja elettorali dikinhar tal-elezzjoni, il-ġranet ta' wara l-elezzjoni pajjiżna ikun hawn il-kwiet lill-poplu tagħna tant jixtieq u jħobb. Naraw iżhom x'kentu qed ngħidlu jien iva lest jekk irid li niddiskutu mhux biss minn issa sal-elezzjoni, niddiskutu lejliet l-elezzjoni, niddiskutu l-ġurnata tal-elezzjoni x'hemm bżonn isir, aħna lesti, mhux biss aħna lesti, aħnilna nitolbu biex dan isir. Dal-aħħar Alfred Sant qabada mal-Kummissjoni Elettorali nesa li l-għażla tan-nies hemmhekk għamilha l-Prim Ministru li fal tlieta minnhom. Illum jikkritikhom u raġa qal skont it-torċa tal-lum illi jrid jkun hemm assigurazzjoni li mhux se jkun hawn organizzazzjonijiet paramilitari. U jiena ngħidlu l-Partit Nazzjonalista qatt ma kellu organizzazzjonijiet paramilitari kienu nistaqhom anki fl-aħħar elezzjoni,
anki waqt l-assal voti illi f-moment minnum daħlu bit-truck kisru il-fence il-wire li kienem biex ma titħolx fil-treċin fej qed jingħaddu l-voti lil dawk lill-kriminali lill-delinkwenti ta' madwarkom lil dawk tridu tikkontrollaw u biex iżommu l-ordni biex fil-pajjiż ikun hawn inkwiet issibu l-Partit Nazzjonalista lest illi jagħtikom l-appoġġ kollu u jagħmel dak kollu illi hemm bżonn. Hemm bżonn li nifhmu. Hemm bżonn illi dak il-kliem tat-Tard Kingswell narġa' ngħid nifhmuh kelma kelma kompla jgħid illi il-Gvern preżenti ġi mejjun minn Uħud li jmissom jafu aħjar biex kasbar id-drittijiet tal-ħaddiema. U għandkom tifhmu kemmu minnu dan għax waħda mill-affarijiet illi tridu tifhmu illi llum il-Prim Ministru li għandna huwa wieħed minn dawk in-nies li jmissu jafu aħjar. Imissu jafu aħjar kif iġibruhom għall-ħaddiema. Imissu jafu aħjar kif iġibruhom għall-poplu Malti. Jien li nafu snin, illi nafu mindu konna l-Università flimkien, illi nafu meta l-ħafna snin u jien ħdimna flimkien, iddiskutejna min jaf kemm sigħat kull ġimgħa għall-ħafna snin, kif pajjiżna jista' jiġi l qudiem, kif il-ħaddim Malti nistgħu nagħmlu l-ġid, kif is-soċjetà Maltija tista' tkun soċjetà aħjar milli kienet dikinhar milli llum. U llum veru jiskandalizza kalmenu mifsud Bonniċi u jiena noddu fost dawk li jmissom jafu aħjar. Imissu jafu aħjar kif id-drittijiet tal-ħaddiema ġew imkasbra minnu stess. Jiftakru hawn il-ħaddiema tal-banek meta kien hemm it-tilwima fl-1977 jew 78 u kien mar b'messaġġ u qallhom fiċ-ċurranġaw għax il-gvern inkella se jagħlaq iż-żewġ banek kulħadd jitkeċċa l barra u qal jagħmlu bank wieħed. Imissu jaf aħjar verament. Mhux hekk kien jirraġuna 20 u 25 sena ilu. Mhux hekk kien jirraġuna dak iż-żmien. U llum nodduh narġa' ngħid fost dawk li semmi għat-Tard Kingswell illi jmissu verament jaf aħjar. U jkompli dak il-paragrafu li qrajtilkom għat-Tard Kingswell jgħid dan il-gvern ta' parsi tal-ħaddiema. Ta' parsi tal-ħaddiema. Tweġġaħħom imissa din il-kelma, din il-frażi. Imma dini l-verità. Mhux veru li dawn huma l-partit tal-ħaddiema. Mhux veru li daw qegħdin imexxu l-pajjiż fl-interessi tal-ħaddiema. Uħud minnhom mexxew il-pajjiż fl-interess tagħhom biex saru sinjuri, saru miljonarji. Mhux veru li dawn huma l-partit tal-ħaddiema. Dawn huma l-partit li llum għandhom fosthom numru ta' nies korrotti. Dawn huma nies illi jagħtu protezzjoni lil min jafu li hu korrott. Dawn huma nies illi jagħtu protezzjoni lil min jafu illi huwa kriminali. Dawn huma nies mhux li għandhom l-interess tal-ħaddiema l-qalbhom, imma dawn huma nies illi għal ħafna snin isservew bil-ħaddiema. Rikbu fuq dar il-ħaddiem u jien lill-Maltin, lill-ħaddiema Maltin u għawċin ngħidilhom. Imma possibbli, possibbli għataw min ma fetaħx għajnieh, possibbli li dan nies għataw min jista' jafdhom, possibbli ma għataw min jista' jaħseb illi l-partit li ieħor irid verament il-ġid tal-ħaddiema meta l-ħaddim Malti għadda minn dan kollu tul is-16-il sena li għaddew. Mhux il-partit tal-ħaddiema dak, il-partit li sserva bil-ħaddiema. Illum aħna niftaħru li aħna l-partit għall-ħaddiema
Aħna l-parti tal-poplu kollu. Aħna rridu l-ġejt tal-ħaddim Malti billi joktor il-ġejt fil-pajjiż u l-ħaddim jieħu s-sem xiera. Is-sem xiera minnu. Is-sem xiera kif jixraq għaliex huwa l-ħaddim li verament ikkattar il-ġejt fil-pajjiż. U jkompli għattart Kingswell u jgħid dan il-gvern neżza l-ħaddiema mill-mezzi u l-forza li kellhom biex jottienu bid-dritt dak li hu tagħhom. Neħħilhom il-mezzi u l-forza. U diġà semmejt kif li l-ħaddiema neħħilhom l-aqwa forza li għandhom. L-aqda mhux aqda f'union waħda. L-aqda bejnietom il-ħaddiema is-sens ta' solidarjetà li bih jifmu x'inhu verament ta' ġejt għalihom. Qatt ma rajna il-firda fuq il-postijiet tax-xogħol illi rajna f'dawn l-aħħar snin. Qatt ma rajna daqs tant ħsara fuq il-postijiet tax-xogħol daqs kemm rajna dawn l-aħħar snin din il-firda li ġiebu fost il-ħaddiema. U jien li l-ħaddiema ngħidilhom, araw l-interessi tagħkom verament x'inhuma, għax l-interessi tagħhom huma l-interessi tal-Maltin kollha. Jekk niftakaraw narġa' insemmi l-ħaddiema tat-tarzna. It-tarzna li llum għandha tant diffikultajiet u li l-ħaddiema li jaħsbu huma l-kotra li jaħsbu jafu illi t-tarzna seta' timxi taħjar. It-tarzna tista' timxi aħjar. It-tarzna sejra timxi aħjar meta nneħħu l-politika min-nofs ikun hemm gvern serju li l-ħaddiema jagħtihom l-opportunità li jmexxu huma kemm hemm bżonn imma jmexxu verament skont l-interessi tagħhom u mhux skont l-interess ta' xi partit politiku. U jkompli għattart Kingswell u jgħid illi dan il-gvern lil-ħaddiema u mil-jom. Dal-gvern lil-ħaddiema u mil-jom. U l-ikbar umiljazzjoni jidik illi l-lum il-ħaddiema bla xogħol m'għandhom x'jagħmlu ħaġa oħra ħlif jittalbu l-pjaċir ta' xi kandidat tagħhom, ta' xi ministru tagħhom. Illum lil-ħaddiema u mil-jom għaliex mhux iktar tieħu l-promozzjoni li ħaqek. Mhux iktar tieħu d-drittijiet li huma tiegħek, imma trid titkarrab, trid tittallab lil xi ħadd, trid lil xi ħadd jagħmilek pjaċir biex tieħu dak illi hu tiegħek. Verament lill-ħaddiema Maltin dal-gvern u mil-jom, u mil-jom mhux ftit. U mil-jom l-aktar meta għal ħafna snin ħallihom bla xogħol u issa lejliet l-elezzjoni biex jisirqilhom il-vot tagħhom minn għalih, issa qed jgħid illi issa jagħti x-xogħol u f'daqqa waħda instaf ix-xogħol għal eluf ta' ħaddiema. Jum il-jom lill-ħaddiema Maltin kif għamel il-Ministru Fredi Mikallef dal-ġranet meta qal illi fil-ġimgħat, fil-ġranet u ġimgħat li ġejjin il-gvern se jsib ix-xogħol lil dawk kollha li huma handikappati u qegħdin jirreġistraw għax-xogħol. Nesa illi kienet liġi magħmula mill-gvern nazzjonalista meta kien hemm Ministru Censu Tabone illi saret liġi fl-1969 li kienet tajt li huwa obbligu bil-fors kull min iħaddem ċertu numru ta' nies irid idaħħal lil xi ħadd li għandu xi inkapaċità li huwa handikappat u jista' jagħmel xi xogħol. U dik il-liġi ħallewha fuq l-iskaffa għal ma nafx kemm snin. U issa jum il-jom il-Ministru tax-xogħol lil dan nies u jgħidilhom issa x'lejliet l-elezzjoni, issa se nagħtukom ix-xogħol. Jien għalihwa l-ikbar insult, l-ikbar umiljazzjoni lil ħaddiema Maltin u għawċin. U jkompli għattart Kingswell u jgħid il-jum il-jom billi issa joffrilhom il-loqom u joffrilhom il-loqom biss meta jaqbel lilu. Joffrilhom il-loqom u joffrilhom l-om biss meta jaqbel lilu. Għal snin sħaħ
Kenna 10,000 mill-1982 law tistatajt il-numru ta' dawk jirreġistraw kien dejjem mal-10,000. Lejlit l-elezzjoni issa joffrilhom il-loqom. Joffri l-loqom lil dawk li daħluhom fil-korpi lil tad-dejma. Tad-dejma jafu iktar minni li ma' kondizzjonijiet offrewlhom għax sabuhom bla xogħol. Kien hemm żmien meta dawk kienu jaqbdu paga f'idejhom 10 liri fil-ġimgħa. Kien hemm żmien daw meta sfruttawhom bl-iktar mod oxxen. Dawn huma l-loqom illi joffri l-gvern meta jritu u meta jaqbel lilu. Dawn huma affarijiet għalhekk illi ma jistax ikun lill-poplu Malti wawċi fil-kotra tiegħu ħaddiema, fil-kotra tiegħu nies jiġifieri li jridu jaqilgħu l-ħobża ta' kuljum bix-xogħol tagħhom. Ma jistax ikun lil ħaddiema jinsew dan kollu u lejliet l-elezzjoni jinsew u jmorru jivvutaw lil partit ieħor. Lil ħaddiema lilhom hemm fil-korpi qed jgħidulhom li jekk jitla' l-Gvern Nazzjonalista jitilfu x-xogħol tagħhom. Qed ta' diversi drabi u narġa' ngħidha, Gvern Nazzjonalista ma jtellef xogħol lil ħadd. Gvern Nazzjonalista isib ix-xogħol permanenti, ix-xogħol veru jiġifieri lil ħaddiema. Hija umiljazzjoni. Hija umiljazzjoni illi tara l-ħaddiema fit-toroq. Tara l-ħaddiema fit-toroq iħaffru t-trinek jew jaqtaw il-ħaxix u magħhom suldat għassa. Is-suldati nirrispettawhom daqs kull ħaddim ieħor. Lis-suldati wkoll irridu narġgħu intuhom id-dinjità tagħhom. Lis-suldati wkoll irriduhom jarġgħu jkunu verament suldati, armata veru li tieħsieb il-bżonnijiet ta' difiża ta' pajjiżna. Imma ma rridux lis-suldati jpoġġuhom ħassa ma' sħabhom il-ħaddiema. Dak ifakkruna fi żmien l-iskjavitu meta jkun ikun hemm wieħed bil-frosta u jekk ma taħdimx kemm hemm bżonn jagħtik fuq darek. Mhux għax qed jagħtuhom fuq darhom, imma għax verament hija mistħija illi tara grupp ta' ħaddiema jaqtaw il-ħaxix kif rajt dil-ġimgħa fi Bsajla Street bir-kirkara fi qed jagħmlu meeting illum huma u magħhom tara wieħed bl-uniformi jippassiġġa ħalli jara li x-xogħol qed isir. Ix-xogħol mill-ħaddiema għandu dejjem isir sewwa. Il-ħaddiema għandu jagħti l-aħjar li jista' fuq il-post tax-xogħol tiegħu u m'għandu jkun hemm bżonn u m'hemm bżonn pajjiżna kieku kellna gvern serju li lill-ħaddiema tpoġġilhom il-suldati għassa tagħhom. Bib tiegħi tkellimt illum biss fuq dak li kiteb attar Kingswell għaliex propju paragrafu wieħed dan irnexxielu iqaxxar is-sitwazzjoni li jinsab fiha il-ħaddim Malti llum. Aħna konxji ta' dak, aħna dan nifmuh, aħna verament qalbna mal-ħaddiema, aħna verament irridu il-ġid tal-ħaddiema. Carmen Wifsud Bonnici ngħidlu jien kif diġa qed għamel affarijiet li ma missux jien li nafu 25 sena ilu u jafni wkoll 25 sena ilu aktar jaf x'inhu verament il-ġid tal-ħaddiema. Imma mhuwiex kapaċi llum għaliex flok ma ħataf il-partit f'idejh u ġiebu skont l-ideali illi wieħed għandu jkollu meta jifhem x'inhuma id-drittijiet u l-ġid tal-ħaddiema, illum ħalla lilu n-nifsu jiġi mirbuħ, jiġi ċirkondat min-nies illi rikbu fuq il-ħaddiema li l-ħaddiema kasbruhom u kkalpestawhom. Aħna nifhmu l-bżonnijiet tal-ħaddiema u għalhekk issa ilna snin sejrin blajta ta' xogħol. Xogħol hija l-ewwel għajta tagħna. Xogħol għall-ħaddiema kollha. Xogħol għall-pajjiż. Xogħol għax mingħajr ix-xogħol ma jistax ikollna poplu li jgħix kuntent, poplu li verament ikollu d-drittijiet tiegħu sħaħ. Imma nżidu wkoll mal-kelma x-xogħol il-kliem l-oħra ġustizzja u libertà, għax huma tliet kelmiet
li ma tistax toħodhom waħda mifruda mill-oħra. Mingħajr id-demokrazija, mingħajr il-libertà ma jkunx hawn il-ġustizzja, u mingħajr il-ġustizzja ma jkunx hawn ix-xogħol. Għalhekk, Qudiem Maltin u Għawċin, baqgħanna ftit ġimgħat oħra, ftit ġimgħat oħra illi fihom se nkomplu nagħtu l-enerġija kollha tagħna sakemm Alla jagħtina s-saħħa biex il dal-poplu ngħidulu wasal iż-żmien li inti tagħti rebħa, wasal iż-żmien li inti tiddefendi darba l-dejjem id-drittijiet tiegħek, wasal iż-żmien illi inti tassigura mhux bis-salik, mhux bis-salina, mhux bis-salina, imma nassiguraw għalina, għal uliedna, għal pajjiżna, pajjiż illi verament ikun pajjiż li niftaħru bih, li rridu nejxu fih, pajjiż li fih ikun hemm ix-xogħol, ikun hemm il-ġustizzja, ikun hemm il-libertà. Grazzi ħafna.